il-Partit Nazzjonalista wara li daħal fl-Unjoni Ewropea, wara li Isu l-mission tiegħu spiċċat. ma baqalux dak li jissejħ raison d'être, the reason of being. Xi rappreżenta? Dik kienet perikoluża ma tagħek. Ġifieri, illum il-Partit Nazzjonalista, tajjeb, sal-2004 kellu dil-viżjoni ċara ta' 3 snin ta' wara sakemm ġiet l-elezzjoni tal-2008 kellek diġà tidher lejja u ma rebaħ b'1500 minħabba it-trust rating tal-mexxejja. Il-Partit Nazzjonalista rebaħ sbrix. Min hemm l-isfel, min hemm il-qudiem kienet downhill, ġifieri l-amministrazzjoni tal-partit. Telfa wara l-oħra, Intelqet. U b'ammonti kbar. Intelqet ar-rieħa il-Partit Nazzjonalista fil-gvern dejjem wara kull test elettorali jgħid li ħajisma' lin-nies u qatt ma jisma' lin-nies jsir iktar arroganti, ġifieri tisma' stejjer tal-waħx. Stqar dan l-eks deputat nazzjonalista u analista politiku Herman Schiavone waqt li kien mistieden fil-podcast ta' Carbonaci. Din id-dikjarazzjoni ta' Schiavone komplet tixet il-problema eżistenzjali li għandu l-Partit Nazzjonalista, dik li ilu snin twal jipprova jiskopri ir-raġuni tal-eżistenza tiegħu. Fl-aħħar jiem kompra joħroġ fiċ-ċar nuqqas ta' qbil dwar f'liema direzzjoni għandu jmur il-Partit Nazzjonalista. Waqt intervista mal-ġurnalist Tim Diakono fuq Lovin Malta, l-eks segretarju ġenerali nazzjonalista Clyde Puli qal hekk. Jekk tgħid li llum u hemm fejn naqbel miegħek, is-center right fil-PN mhux moqdi biżżejjed. Fejn il-PN jista' jkun iktar center right, mhux biss mhux moqdi, jibżgħu jitkellmu fuqu. Min-naħa tiegħu l-eks viċi kap nazzjonalista u deputat attwali Mario De Marco fil-programm Il-Każin ta' John Malija iddikjara hekk. Il-Partit Nazzjonalista qatt ma kien partit tal-lemin. Tal-partit kien saħħtu kien għaliex emmen fil-prinċipji ta' ċentru li ħarsu lejn xeluk. Sadan it-tant, fl-istess podcast ma' Carbonaci, Schiavone wkoll kompla jispjega kif l-elettorat Malti ma jħares lejn il-PN bħala gvern alternattiv. L-elettorat Malti jħares lejn il-PN mhux bħala gvern alternattiv u waħda mir-raġunijiet il il-poplu Malti jrid niddiskutu u nargumentaw f'pajjiżna. Ma meta mmorru barra nkunu ħabel wieħed. Jiddispjaċini li kellek nisvaldi bħal Edward Zammit Lewis li jmur grilling u jkollok min jitfalu b'saten fi spokes. Jien tweġġani u ma rridx inkun parteċipi ma' nies bħal dawn. Sostna l-eks deputat nazzjonalista, din id-dikjarazzjoni ta' Schiavone tistora ma' dikjarazzjoni ta' gwerra qaddisa kontra Malta u l-laburisti li kien għamel l-Europarlamentari nazzjonalista David Casa. Fil-Parlament Ewropew se nagħmel ħilti kollha gwerra qaddisa biex nara illi dawn in-nies posthom ma jkunx Kastilja. Jiena se nagħmel gwerra kontra tagħhom blodda kollha li qatt mhu sajt sissa.